Wara li s-sena li għaddiet kważi ntlaħqet il-mira ta' turisti ta' din is-sena, pajjiżna irid itejjeb fil-kwalità tas-servizzi offruti imma wkoll fl-infrastruttura. Fil-preżentazzjoni tal-proġett ta' City Center, il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li meta nħareġ it-tender għas-sit tal-ITS, il-Gvern kien determinat jara x'hemm bżonn biex iż-żona ta' Paċeville, potenzjal kbir, tagħmel il-qabża fil-kwalità. Hemm bżonn lukandi u faċilitajiet ta' kwalità ogħla biex nattiraw turisti ta' kwalità ogħla li lesti jħallsu aktar għas-servizzi aħjar li nagħtu permezz ta' ħaddiema li jkollhom pagi aħjar. U dik hija l-logħba. Turisti illi lesti jħallsu aktar għal servizz aħjar mogħti minn ħaddiema nittamaw Maltin illi jitħallsu pagi aħjar. Katina illi hija l-viżjoni tagħna bħala gvern. Il-Prim Ministru enfasizza li fil-valutazzjoni tal-art il-konċessjoni tvarja skont l-użu fl-iżvilupp u jfisser li fil-ġejjieni jekk iseħħ xi żvilupp ieħor dan jiġi ivvalutat bil-prezz tal-jum li fih isir l-iżvilupp il-ġdid. Għal-ewwel darba jekk investitur fi snin li ġejjin jingħata aktar spazju biex jiżviluppa, irid iħallas iktar lill-Gvern skont l-użu tal-art. Barra minn hekk il-valur jola mhux il-valur tal-lum imma jekk ikun hemm il-lok ta' aktar żvilupp jola skont il-valur ta' dakinhar. Jiġifieri il-prezz ma jittieħidx il-prezz tal-lum tal-ġurnata illi fih qed jingħalaq dan il-proċess kollu, imma il-valur jingħata skont il-ġurnata li fih joħroġ dawk il-permessi. Din hija first għal pajjiżna. Fakkar kif ġieħi trasparenza il-kuntratt ġie ppubblikat u mqassam lil mezzi tax-xandir minnu fih. Min-naħa tiegħu il-Ministru Konrad Mizzi tenna kif dan huwa mument kruċjali għar-riġenerazzjoni ta' dan is-sit, sit li l-evalwazzjoni tiegħu saret f'konformità mar-riforma li qed titwettaq fid-Dipartiment tal-Artijiet u li se jkun il-mod kif se jibdew jiġu vvalutati l-artijiet fil-futur. Kemm il-Ministru Mizzi u anke l-Prim Ministru tennew li dan hu gvern li jieħu deċiżjonijiet, għax kif tenna l-Prim Ministru hemm viżjoni ta' pajjiż li jrid jimxi l qudiem.